Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-mużika ta' Pretty Woman, An Officer and a Gentleman, Aladdin, Frozen, Zootopia u ħafna aktar, What Music from the Movies, l-aħħar kunċert tal-Malta Concert Orchestra għal dan is-sajf. Spettaklu li se jkun qed jesebixxi stil ta' teatru tradizzjonali Ġappuniż fl-okkażjoni ta' 60 sena minn mintu Malta u l-Ġappun ingħaqdu f'relazzjoni diplomatika. Clint Sherry Harkins jesplora l-uman bħala sit għall-armonija estetika, imma wkoll għall-emozzjoni, il-vulnerabilità u domandi filosofiċi. Waqt Swieqi Fest, il-komunità ta' Swieqi tingħaqad flimkien permezz tal-kreattività, il-kultura u d-divertiment.